nagħmlu riflessjoni qasira fuq il-kelma tal-Alla illum propju f'din l-okkażjoni. Jolqotni l-fatt li San Ġwan l-anzjan, isejjaħ lilu nnifsu anzjan f'din l-ittra, tielet ittra li jikteb, jitkellem ma' Gajju. Dan Gajju huwa saċerdot, huwa wieħed mir-responsabbli tal-komunità. U jitolbu lil Gajju San Ġwan biex ikompli jilqa' kif kien għamel sissa u jfaħru għaliex għax għandu qalbu kbira, ġeneruża. Kien jilqa' lil barranejn, kien jilqa' lis-saċerdoti sħabu lil dawk li imorru jippritkaw, lil dawk li jmorru jwasslu l-kelma, jxandru l-kelma. Ekku jiena nħoss li huwa messaġġ sabiħ għalina l-kol dalgħodu biex niftħu l-qalb tagħna. L-qalb tagħna fuq kollox għal xulxejn. L-ewwel qabel kollox għal xulxejn għas-saċerdoti sħabna l-ħutna. Hekk naħseb li l-mulej jixtieq li aħna nsostnu lil xulxejn b'din l-akkoljenza. Fl-istess waqt kif għamel Gajju nkun qegħdin nagħmlu aħna. Gajju kien qiegħed jaħseb diġà, qiegħed iħejji diġà, jipprepara diġà il-ħajja ta' dejjem. X'hekk ma ninsewx Ġesu fil-Vanġelu ta' San Mattew jitlobna biex nilqgħu lil xulxejn, inżuru lil morda biex nagħtu lil minu bil-ġuħ l-ikel, nagħtu lil minu bil-għaġġ l-ilma x'jixrob. U l-bqija il-Vanġelu tal-akkoljenza biex il-qalb tagħna tkun miftuħa verament wieħed għal ieħor. Hekk naħseb illi b'dan il-mod aħna diġà nkunu qegħdin ngħixu l-ħajja ta' dejjem, inħejju għal ħajja ta' dejjem. Hekk għax kif jgħidilna San Pawl, il-mument tal-mewt hekk huwa kontinwazzjoni, anzi huwa dħul fil-milja tal-ħajja. U San Ġagwi jgħidilna b'mod ċar illi minn hawn narfu li aħna diġà rxuxtati. Min xiex? Mill-imħabba ta' bejnietna, mill-laqda ta' bejnietna. Dan hu s-sinjal li aħna diġà qegħdin ngħixu in-vista tal-ħajja li ġejja, tal-ħajja ta' dejjem. Jekk jiena nixtieq li nitolbuh lil mulej verament dalgħodu biex jagħtina din il-grazzja, dan id-don, hekk fil-jum illi fih qegħdin niftakru illi aħna maħniex imsejħin biss għal din il-ħajja. Li l-ħajja tagħna anzi tidħol fil-milja wara li ngħaddu minn din il-ħajja għall-oħra. U meta jkun hemm differenzi bejnietna, u meta jkun hemm bżonn li nitolbu ħaq, kif tagħmel din l-armla tal-Vanġelu, meta aħna wkoll inħossu l-bżonn tal-vendetta. Għax interessanti l-kelma li hemm fil-Vanġelu mhix il-ħaq, mhix ħaq. Il-kelma propja vendetta. Din il-mara miskina b'xi mod tant weġġet li qed titlob vendetta. Imma Alla xorta waħda jagħmel għall-vendetta, anke meta nitolbu ilu, ma x'vendetta jagħmel Alla l-missier. X'vendetta jagħmel dan l-imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas minn nies lilna l-Vanġelu. Il-vendetta hija Ġesu msallab. Il-rabja ta' Alla hija Ġesu msallab. Jiġifieri l-iżvok ta' Alla fuq id-dnub, fuq il-ħażen tiegħi tiegħek hija l-imħabba, hija l-maħfra, hija l-ħniena. It-tpattija ta' Alla għal dak li nagħmlu aħna hija din l-imħabba. Ma jfissirx li m'għandniex infittxu drittijiet tagħna, ma jfissirx li m'għandniex nirraġunaw u naslu għall verità mela le, dan kollu jrid ikun, dan kollu jridu Ġesu, għax inkella nkomplu u x'hekk nipperpetraw il-ħażen u l-inġustizzja fid-dinja. Però ma' din ix-xewqa ta' ġustizzja hemm bżonn ukoll din ix-xewqa iktar profonda tal-vendetta ta' Alla. Il-vendetta ta' Alla li hija l-maħfra, li hija l-ħniena, li hija l-imħabba. Jew nitolbuh lil mulej biex jagħtina dan id-don. Ma nistgħux inġibuha dejn minn żniedna, minn ġofina. Imma għandna bżonn verament il-qawwa tal-Ispiritu Qaddejs, id-doni tiegħu biex inkunu nistgħu niksbu din il-komunjoni li fl-aħħar mill-aħħar mhix rifless ta' dak li se ngħixu flimkien fil-mejda bl-ikel fejn u bl-imbejjed fejni li ħabbrilna l-mulej għall-ħajja li ġejja.